Deko, għal-kunsil ta' arti għad-dar tijak. Open weekend bejn is-27 aprilu l-ewwel ta' Mejju. Fil-fabrika f'Bolebel u gawdi minn offerti speċjali. Garanzija ta' kwalità, servizz u valur għall-flusek. Fresh look to your walls this season from Deco Manufacturing. Visit us this open weekend between the 27th of April and the 1st of May at our gallery in Bulebel. Benefit from great savings. Salvinelli għal-pożati tal-aqwa kwalità, stainless steel 1810 Mamolin l-Italja. Jistaw jixtraw pala set jew anki bil-waħda. Salvinelli minant CEF Trading ta' Spencer Hill Blat Albaida. Ċempel fuq 21-23-6732. Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm qed jitwassal lilkom grazzi lil Fair Deal Furniture, Deco Manufacturing, KHS Megastore, Royalty Bedding, Centro Casalinga, B4 Group, Magri Bathrooms. Sinjuri nilqakom għalaqta kemm game show ġdid li ħajkun magħkom kull nhar ta' erba' fil-ħamsa u nofs. Għata kemm huwa kemm xejn differenti forsi minn dawk il-game shows li mdorrijin taraw, għax minn flok ħankun qed insaqsu domandi li għandhom x'jaqsmu forsi mal-kultura jew mal-general knowledge, għandna ħankun qed innuru lill-kontestanti tagħna prodotti li hawn fis-suq Malti. U ħankun qed insaqsuhom domandi li għandhom x'jaqsmu mal-prezzijiet tagħhom. Insomma, issa kif jibda l-programm tkunu tafu eżattament x'inha ngħid u forsi l-lop x'hemm fihom. Il-kontestanti tagħna li jiġu kull ġimgħa faqta kemm għandhom iċ-ċans li jerbħu rigali għal valur ta' 1000 euro. Jiġifieri jekk tridu tiġu tilagħbu magħna, kull ma tridu tagħmlu għal tmorru fil-Facebook page tagħna aqta kemm u hemmhekk tibatulna d-dettalji tagħkom. Il-Facebook page tagħna huwa importanti ħafna wkoll għax aħna mhux lill-kontestanti tagħna biss ħanatu rigali, però ħanatu rigali wkoll lilkom in-nies tad-dar għandna ħafna kompetizzjonijiet għalikom. Jiġifieri meta ngħidilkom ara kieku jiena minnkom taf għamil bħalissa għabdu l-laptop jew il-mobile. Itfaħ mill-lol fuq il-Facebook page, għalli kif najdilkom għaw kompetizjoni, tistaw istibuħ l-est, tajjeb? Mela, jiena lili edin taraw bħalissa, pero jiena mux ħankun wahdi jett niprezentaħ dal-program, tajjeb, għax fl-imkien miħaj ħati simawa, imma mintkomx ħatarawa. U dinija Andreana De Battista. Andreana! Il-lejla tajba, Melanie! Mela, tista' tgħidilna Andreana forsi x'inhu r-rwol tiegħek f'dal-programm? Jiena ħankun qiegħda nispjega dettalji fuq il-prodotti, eċetera, eċetera, u hawnhekk tajjeb li ngħidu Melanie illi f'ċertu ċirkostanzi se nkun qed nagħti dettalji bil-lingwa Angliża. Dan għar-raġuni li fil-ħwienet iktar imdorrijin nisimgħuhom hekk, tajjeb? Ovvjament l-kontestanti tagħna ngħidulhom importanti li tisimgħuha l-Andreana u tisimgħuha sewa x'ovvjament mingħajr id-dettalji tagħha fuq il-prodotti ma tantx faċli li tippruvaw tagħtu l-prezz. Il-kontestanti tagħna li għandna llum ħelwin ħafna u xi ħaġa ħelwa li għandhom huma li dawn huma aħwa xi ħlew. Mela jien ħanibda minnek Tajrin, mela għandna lil Tajrin. Mela Tajrin, inti għandek 30. Bye bye 20s, ġifieri. Sales rep, ma nixtax nifhem jien kif dan ir-raġel single, ma nixtax nifhem ma jiena. Single u kontent palissa.
Ambizjuż ħafna u għandek kelb jigdem. Ekku, iwa ta'. Jaħsra, x'tgħod tagħmilu? Fil-verità ma tantx nagħmilu għax ma missux fil-verità. Iva jigdem eħe. U forsi jekk hemm xi ħadd hemm barra tajlin huwa model u anke kien prom king. Mela, ħanħalli hemm. Alexia, Alexia, inti iż-żgħira x'inti għandek 28 sena, nail technician, għandek baby. Kemm għandu żmien? Sena u 9 xhur. Xi ħlew u taf semmitu Ben għall-Ben Kamill xi ħlew. Vera ewle? Le, ma raw. Jaġobni ħafna. Jien taf xoġbitni fuq il-kommenti tiegħek, Alexia kitbit li jiena dejjem Mrs. Always Right. Għalfejn? Hekk naħseb jiena li Menħa tiegħi ħed, jien dejjem għandi raġun. Isma' jiena. Għalli għalli jista' jkun ma jkollix. N-nisa dejjem għandhom raġun intkom tafu lill-pingwini wkoll biex jaraw jekk hux raġel jew mara, in-nisa fuq il-ġwinħaj tar-rajt jagħmlu ilha, il-klippa ġifieri. Mela għandi raġun mela. Mela! X'inhi l-logħba, x'inhi l-logħba ta' kemm? Intkom għandkom 12 envelope kull wieħed, tajjeb qegħdin hemmhekk, dawk il-12 envelopes hemm ċans li terpu rigali sa' 1000 euro. Għandkom seba' lobiet, però is-seba' logħba xatt minnkom biss. Alright? Ħaj il-logħba din. Xatt minnkom ħajinqala fis-sit logħba. Titilfu logħba, titilfu envelope. Issa peress li aħwa mhux noqgħdu nċedu l xulxin, ta? Alright? Hawnhekk oħorġu xwabel. Alright, le, xwabel toħorġu. Mela, ħanibdew mill-ewwel logħba u l-ewwel logħba jisimha bejn wieħed u ieħor. Mela, din il-logħba, tajjeb, qabel ma nfhemkom x'ha jiġri, ħanurikom il-prodott prinċipali. Tajjeb, mela Andrejana jiena ħanħalli f'idejk. Oxygel Memory Topper, mamul biex jitpoġġa fuq saqqu tal-wieħed. Mamul mill-memory foam bil-kopertura tiegħu tista' wkoll tinqala u tinħassel. Mela, jiġifieri waqt li intkom qed tisimgħu l-Andrana, intkom hemmhekk għandkom karti, għandkom biros, jiġifieri get rolling, eh? Ibdew aħsbu. Tajjeb, mela, f'din il-logħba x'ha jiġri. Ħanurikom tlet prodotti oħra. U intkom tridu tażlu minn dawn it-tlet prodotti bejn wieħed u ieħor, liema minn dawn it-tlet prodotti li ħanurikom huwa l-iktar viċin fil-prezz mal-bed topper. Hemmhekk għandkom board, tajjeb, u tikdbuli fuq dik il-board. Tajjeb, Andrejana jien ħanħalli f'idek biex tiddiskrivinna it-tlet prodotti. Clothes Horse għall-inxir jitwaħħal mal-ħajt, mamul minn injam u metall. Dan il-prodott huwa foldable u jista' jingħalaq meta mhux qed jiġi użat. Bluetooth headphones tad-ditta Pioneer, kompluta bi klip li tassigura ċaqliq minimu tal-headphones waqt ħinijiet ta' eżerċizzju. Batterija ddum sa 8 sigħat, remote control inkluż. Set ta' 3 pitturi żejt fuq canvas, hand finished, dimensjoni totali 120 by 120 cm. Mela, fimtux jittridu tagħmlu, mela intkom rajtu il-clothes horse, rajtu il-bluetooth headphones u rajtu il-pittura. Mela, għandkom 20 sekonda jitla il-ħin. Issa, tajjeb, mela taraw nkollha fuq l-iskrin, ikdbu fuq il-board li tiddawwara ta' tajrin qalbi. Hekk, hekk kara. U ikdbu dak li taħsbu huwa l-iktar viċin fil-prezz mal-bed topper. Tajjeb, tinsewx li jekk titilfu din il-logħba titilfu envelope. X'taħbu n-nies tad-dar x'jaħsbu il-ħin għaddej le fil-fatt Andrejana tista' tgħidli li il-ħin skada. Ktibtu? Skada l-ħin Melanie, skada l-ħin. Skada, għax qed noħdu għajzi peress li l-ewwel programm jaħasra u daw qatt ma rawħu. Allura qed intuhom ċans. Mela! Okej. Tibtu għan full boards? Number għamiltin. Inti għamiltin number? Fejsa, fejt taraħ il-number? 1, 2, 3. All right. Tajrin, id-deċida. Id-deċida ġifiri li 1, 2, 3. Tistajk li uġbuk tiktib li l-isem ġejbi il-number. 1, 2, 3. Dal-waqt għan tiħdi jiprezenta u da. Mela. Les tajrin ħin. Asna ftux tix tajub li ċitam. Le ċitam li ħasra. Għalit nertot għankin. Mela. Ħana raw,
dawru u għajdunna, nibdew minn Tajrin, xjajdu l-reġija, mela Tajrin, inti d-deċidejt l-Bluetooth, yes? Ma ktibtix tajba naqs. Le. U Alex, jaw għek naħseb t-narman parnuċċali. Għalija. Ta' zaħira. Insomma, il-ħors, maw zwi, mel Alexja. Bejt tara hizzi, mel. Ta' tħajin la' plog biex naġġa, 20 sekund. Mela, Alexja taħseb li l-clothes horse. Mela, jekk, mela, xaħat minnkom ħajerba, xaħat minnkom ħajitlef, jow ħatit il-futnej li jintkom. Tajjeb. Mela, nitlob il-reġija jibda forsi jorina il-prezzijiet, tajjeb, mela, nibdew. Mill. Clothes horse, il-clothes horse li jiswa 65 euro. Il-Bluetooth headphones li jiswa 39 euro, 99 centesimu, kif naħseb mort. U l-pitturi li jiswa 95 euro, 98 centesimu. U fil-fatt, l-iktar prodott viċin tal-bed topper, tajjeb, il-reġija, 95 euro l-bed topper, iġifiri l-iktar prodott viċin kien il-pittura, ta' fux iġifiri. Lifna t-nej. Jiex liftu t-nejn, jiex liftu jiela. Jastra u lilom konta namme. Tajjeb, ħaniġi għaw u ħanneħilek wieħed u ħanneħilek wieħed. Għajdulom bye bye. Bye. Naddu issa għattini l-oba li sima kollo xjot. U għattini l-oba kollo xjot kif edin taraw aħna ġibna l-prodotti għawek fl-studio. U qabel ma nfemkom din l-oba jiena ħanħalli fidejn Andrana għadek emmek. Għadni għaw mel, l-estalik, l-estalik. Ok, mela, Andrejana, jekk joġbok, tista tispjegana naqra u tajdinna xinu l-oġġett prinċipali. Fidejk, Andrejana. Vacuum cleaner ta' ditta Gorenje, cordless u kompluta b'estensjoni handheld biex tilħaq l-irkejjen diffiċli. Mela, Tajrin u Alexja, tajjeb, intkom, suppost għandkom idea tal-prezz. Għandkom il-calculators, għandkom il-lapes, għandkom il-karti, tajjeb, mela. Laħi jġri wada, għawek għandkom t-min prodotti uddimkom, intkom t-idu taħzlu, wieħed, nej, tlieta, erba, kem taħzbu intkom, li daw meta toddu għom fl-imkien, il-prezz taħħom jiġi viċin tal-prezz tal-vacuum cleaner. Il-persuna li tiġi liktar viċin ta' dak il-prezz, anki jekk taqbżuh il-prezz, ma jimpurtax, jerbaħ din il-loba. Jekk għax aħwa ma nafx għandkom ċertu telepatija u tażlu l-istess erba oġġetti jew ħamsa, mbagħad hemmhekk tidħol il-fortuna. Tajjeb, mela. Andrejana, jekk joġbok, tista' tispjegana naqra x'għandna hawnhekk fuq il-mejda, intkom moħħkom hemm, eh? Moħħkom hemm. Tlaqna. Sano Vegan Spray ta' ditta STP 300 ml. Jipproteġi uċuħ tal-plastik, vinil u anki rubber. Set ta' 24 biċċa pożati sal-Vinelli Mudell Eliza. Torċ għal taħt il-baħar ta' ditta Sejak. Intensità ta' 350 lumens, resistenti sa' 100 metru taħt l-ilma. Flixkuna Argan Oil ditta MB għal kura u nutrizzjoni ta' xar. Eyeshadow palette ta' ditta Golden Rose, kuluri matti, satinati u perla. Kaxxa kompluta minn 24 bot ikel għal-qtates ta' ditta Oasi, mamula minn 75% laħam frisk. Kaxxa Go & Fun Green Energy Drinks kompluta minn dawn il-lanet kolla li kolla kemuma huma 250 ml il-wieħed. Zarbun tan-nisa ta' ditta Ligea model high top komplut bil-memory foam minn ġewwa. Mela, fimtu xi tridu tagħmlu? Mela, ħana ġilkom, tajjeb, jitla ilħin issa, għandkom 60 sekonda, għazlu il-prodotti li jintkom taħsbu li jgdaw todduhom fl-imkien jiġu liktar viċin tal-vacuum cleaner. U jiena li l-kom minnista d-dar għandi kompetizjoni għalikom morru issa fu l-Facebook page tana u emmek ħatitlu fil-ċans li terbħu hamper ġentilment moti għalina minn e-weddle, daw kolla ċikolata, smajtni Alexja kolla ċikolata daw, ġentilment moti għalina minn e-weddle, kull ma tridu tagħmlu morru fuq il-Facebook page tagħna u hemmhekk issegwu l-istruzzjonijiet li aħna ħantukom hemmhekk. Mela, baqa 24 sekonda nispera li tħadmu raskom. Intkom kontu l-guinea pigs tagħna tafu li kontu l-guinea pigs tagħna x'tal-ewwel. Jien għandi guinea pigs id-dar jisimhom Rosie, Nate u kellhom baby jismu Bow.
Tliet, actually, kellom, t-nejtajtom, hemm xaħat forsi jidit guinea pig forsi nħeles minnu. Miskin. Ja, ħasra. Mela! Skaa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 
Tajrin sejjer, rini dik il-ħarsa li għamilt li. Xej. Naħseb Alexia, jisni għet donna għet nara. Għet nara iktar għet ħaddem moħħa, ġifiri. Mela! Pens down! Tajjeb? Ħanaddu issa l-break qasir. Tajjeb ibqgħu hemmhekk għax dawn l-isponsors tagħna li ovvjament mingħajrhom dal-programm ma jkunx possibbli u aħna narawkom wara l-break għal iktar kompetizzjonijiet. Nirringrazzjaw lil Silver Scissors, Scuba Systems, CEF Trading, Fair Deal Furniture, STP u Armorall, Centro Casalinga, Alternative Technologies, Idea Natur, Magri Bathrooms, Royalty Bedding, Legea, Golden Rose, Nanogen, Pioneer Yamaha u Music Cast, One for All Gift Voucher Shop. Jekk qegħdin taħsbu biex tixtru kċina ġdida manifatturata l-Italja, moderna jew klassika, u b'saħan sitra sa 50% roħs, issa għandkom opportunità unika. Postkom huwa mkien ħlief Fair Deal Furniture, Imdina Road, ħaż-Żebbuġ. Fair Deal Furniture, fejn dejjem jaqbillek. Your dreams more comfortable. Armor All for showroom shine in less time. Għal kull tip ta' madum, kmomer tal-banju, feature walls, aċċessorju aktar, ċempel il-Magri Bathrooms fuq 2148-6883 jew 2748-6883 jew wasal wasla sa showroom li tinsab Kenin Road ħal-Qormi fejn hemm issib ukoll kull tip ta' madum ta' kwalità kemm dak modern kif ukoll rustiku bl-aqwa servizz u prezzijiet fis-suq. Ant Magri Bathrooms tinqeda żgur. Gurinja built-in appliances. Most stylish, unique designs, technologically advanced, energy efficient appliances. With 5 years guarantee, Gurinja, life simplified. Exclusively from Centro Casalinga. Centro Casalinga. Custom-made curtains at B4 Gura and Musta. Spoiled for choice. Express yourself, release and go. Attack the flow and work it low. Express yourself, release and go. Kompetenza, professionalità u prodotti tal-aqwa teknoloġija. Jekk qed taħseb biex tinvesti f'enerġija alternattiva, afda f'idejn l-esperti. Alternative Technologies, we power your future.
Are you looking for a modern or classic outdoor kitchen? Would you like it custom-made? Hand-painted to your taste, maybe? We have the solution for all your needs. Custom-made kitchens and kitchen tops. You name it, we do it. Always the best quality with the best prices. Come visit us at Lava Stone of Sicily, Mdina Road, Zebbuj. Il-break u forse jekkatkom kif tinaqdu magħna dan il-programm jismu Aqta Kemm qegħdin nilagħbu ma' Alexia u ma' Tajrin u konna qegħdin fit-tieni logħba tagħna fejn dit-tieni logħba jisimha Kollox Jgħod fejn intkom kellkom tagħżlu prodotti hawnhekk li daw meta tgħodduhom flimkien il-prezz tagħhom jiġi viċin tal-vacuum cleaner. Mela, jiena ħaniġi ħdejk, Alexia, ħanibda bik tajjeb u ħanaraw naqra l-prodotti li għażilt inti. Forsi turihom in-nista d-dar prodotti li għażilt int. U jekk forsi r-reġija itella li il-grid biex naraw il-prezzi tagħhom. Mela, inti Alexia għażilt il-pożati li jiswew 43 euro 85 centesmu, l-argan oil li jiswa 21,70 euro, l-eyeshadow li jiswa 11,75 euro, u anki l-energy drink li jiswa 34 centesmu, għat-totali ta' 111,30 centesmu. Tajjeb, 111,30 centesmu. X'taħseb? Naħseb, mhux ma marċ tajjeb. Meta kalkulajt hekk, taħseb li? Le, ma naħsibx ta'. Mela, tajrin, tista' forsi tur in-nista d-dar inti x'għażilt qed nara hemmhekk li inti bħal-oħtok bdejt bil-pożati li jiswew 43 euro 85 centesmu. Għażilt ukoll it-torċ li jiswa 82 euro. Daw in-numri bil-Malti ġennuni. L-energy drink li jiswa 34 euro. U l-aħħar mhux linqas inti għażilt iż-żarbun li jiswa 23 euro 99 centesmu li fil-fatt inti t-totali huwa ta' 183 euro u 84 centesmu. Mela! Mela! Ir-rebbieħ tajjeb, però qabel ma ngħidilkom minn ir-rebbieħ, Andrea jekk jogħġbok tista' forsi għan-nista' dar li qed jilagħbu magħna tgħidilhom il-prezz ta' dawk il-prodotti li ma ntażlux. Mela Melanie, ma ntażlux biss żewġ prodotti u dawn huma is-Sanovagan spray li jiswa 5 euro. Kif ukoll il-kaxxa kompluta tal-ikel tal-qtates illi tiswa 21 euro u 60 centesmu. Fuq kollox daw kelp għandhom, jiġifieri forsi ma kinux jafu kemm jiswa. Mela, ir-rebbieħ jew ir-rebbieħa ta' din il-logħba, ir-reġija meta ngħidlu wieħed tnejn tlieta ħatkunu tafu min rebaħ għax warajja il-grid suppost għadha hemmhekk. U fil-fatt rebaħ Tajrin għax fil-fatt il-vacuum cleaner tiswa 149 euro. Allura Tajrin inti kont l-iktar viċin. Tafx ġifieri u ġifieri? Tafx ġifieri u Alexia? Ġifieri Alexia, ħanħodlok envelope ieħor u dak għajdlu bye bye. Naddu issa għat-tielet logħba, tielet logħba li jisimha iktar jew inqas. Mela, fil-logħba tal-inqas u l-iktar, iktar u inqas insomma għerfixtom, intkom għandkom il-paletti hemmhekk quddiemkom, tajjeb, u qabel ma ngħidilkom x'ha jiġri, ħanintroduċi mill-ewwel il-prodott prinċipali. Andrana, għadek magħna. Għadni miegħek Mela dejjem għal dejjem. Mela, dejjem f'qalbi Andrana inti. Fidejk Andrana, introduċilna l-oġġett prinċipali tagħna. Fridge freezer ta' ditta Gorenje, model designer Orajito, energy efficient A+, u non-frost. Grazzi, Andrejana. Mela, li ħajġri huwa dan, ħanurukom tlet prodotti oħra u d-domanda hija din. Tajjeb. L-oġġett prinċipali, jiġifieri l-fridge,
jiswa iktar jew inqas minn daw it-tlet prodotti li ħanurukom f'daqqa. Mela jiena hemmhekk għandkom calculators, jiġifieri tistgħu tużaw il-calculators, etc. Andreana, ħanħalli f'idejk biex tiddeskrivi it-tlet prodotti l-oħra. Sodda motorizzata, dimensjoni tal-wieħed, slacks mamulin minn injam, beechwood miksija bir-resin, saqajn tal-injam solidu u tiflaħ sa 120 kg piece. Wallpaper għal-feature wall design seamless u laminat għal-protezzjoni extra, dimensjoni 4 metri għal 3 metri. L-infa tikkonsisti minn 6 bozzot skoperti b'shades tal-ħġieġ opak. Mela, domanda hija din, l-oġġett prinċipali ġifiri l-fridge jiswa iktar jew inqas mis-sodda, l-linfa u l-wallpaper, ħantikom 20 sekonda biex taħsbu, għax knowing you ħatħollu l-paletta. Jiġifieri jitlaq il-ħin issa, għandkom 20 sekonda, intkom bħalissa suppost qegħdin tiktbu bil-calculator, anki intkom tad-dar, ta' ġifieri, qabdu tik il-calculator, għodu ftehem u naqra bejnietkom, araw x'intkom, qed narakom tiċċassaw, guys, qegħdin tiktbu suppost intkom. Mux tħarsu lejx u xejn. 5, 4, mux biex nistressjakom imma l-ħin skada issa. L-oħra da bil-calculator. Kem, aw, cool, eh? Cool u relax, doħto, ke? Iġibi imma nafx. Kem għandu zni l-baby qalbi? Sena u disa xur. Jina meta kif baby kellu zena disa xur. Xani da' sekkin ikun kull fejn immur. Anyway, mela. 1, 2, 3 għollu l-paletti. Iktar u iktar. Iġifieri, intkom taħsbu li l-fridge tiswa iktar mit 3 oġġetti f'daqqa, mela jew it-tnejn ħadd itilfu envelope, jew it-tnejn ħadd żommuh. Mela, jekk nipprov nitlob naqra lir-reġija, jekk forsi nibdew naraw il-prezzijiet tal-oġġetti. Mela, nibdew bis-sodda li fil-fatt tiswa 450 euro. Imbagħad għandna il-wallpaper li tiswa 540 euro. Imbagħad għandna l-infa li tiswa 125 euro għat-totali ta' tlieta f'daqqa ta' 1115 euro. Tajjeb? Tajjeb? X'taħsbu? Kif mortu? Naħseb li tlifnija ta'. Taħseb? Lej, naħseb li għandna raġun. Ok, inti suppost qiegħed house hunting palissa. Suppost l-appliances għandek idea tagħhom jiġifieri. Għandi, għandi, ma tant kemm domettejt affarijiet fuq għal ma tħawditni. Għandik mill-ispazju ta' tiġi. Mela, ħanaraw jekk iktar jew inqas u fil-fatt il-fridge tiswa 1279 euro jiġifieri iktar mela proset. Għax aqta xiex? Ma tliftux envelope! So aħna hekk nuħdu pjaċir ir-rebħu l-kontestanti tagħna. Mela, ngħaddu issa għall-raba logħba li jisima aqta l-prezz. U l-logħba li għandna jmiss jisima aqta l-prezz, però jiena gustajt xi ħaġa, għax aħna hekk il-production team tagħna bagħtilkom naqra email żgħira biex naraw hekk nkunu nafukom iktar mill-viċin. U waħda mid-domandi kienet xi ħaġa mill-apparenza tagħkom li toġobkom u taf li t-nej li intkom. Għażiltu xu ftejkom, diela fid-DNA jiġifieri, id-DNA tal-muskat. Vera sbieħ xu ftejkom. Jgħidu għanna specialment toħti jgħak. Tajjeb, u jgħidu jgħidu iktar tijaw għan iktarin ta'. Enti toġbok tijaw. Imsomma, sman, il-lum il-ġurnata kollox tista' tbiddel ta' ġifiri jgħak tijaw. Tista' biex tġibu għom palta xulxin. Imma, msomma. Mela, għan għaddu għal-raba loba tana, raba loba tana jisima tal-prezz. Issa, importanti ħafna li tkun tafu li din il-loba jħassra bħala aħwa, minnkom xatilabu kontra xulxin, pero ħatilabu kontra il-ħin. Tajjeb, mela, Andrejana, hello! Tajt, min nibda? U mux ladies first, Mellija. Ladies first, mela. Alexia, jiena ħan nibda bik, tajjeb, ħanħalli fidejn Andrana biex turina il-prodott prinċipali tagħna, mbagħad ngħidlek xi trid tagħmel. Kamra ta' sodda kompluta bi gwarda robba, sodda doppja, zewġ bedside tables, gradenza baxxa u gradenza għolja.
Mela, il-logħba hija din, inti ħaddini prezz, tajjeb, jiena għandik 20 sekonda u jiena ngħidlek inqas jew iktar sakemm taqta' il-prezz. Jekk jirnexxielek taqta' l-prezz f'20 sekonda, iżomm envelope, tajjeb. Mela, jitlaq il-ħin issa għalhekk se tieni prezz. 3,000 inqas 2,500. Iktar 2,650. Iktar 2,700. Iktar 2,800. Inqas 2,750. Inqas 2,745. Inqas 2,720. Iva! Aħdad! Aħdad! Leħzat! Leħzat! Proset, Alexia! Xuuu! Inti ħazzom l-envelope! Mela! Andrana, fidek biex tajdinna il-prodotta Tyron. Wall unit komplut bl-armarju għal taħt il-television, xkafef li jaħlu mal-ħajt, kif ukoll żewġ armarji għat-tul li jaħlu mal-ħajt. Ornamenti u televizjoni li jidru fir-ritratt mhux inklużi. Mela, inti rajt il-loħtok tilab, jiġifieri taf x'għandek tagħmel. Mela, jitlaq il-ħin issa, ibda. 600 euro. Iktar. 795. Iktar. 1,000. Iktar. 1,500. Inqas. 1,200. Iktar. 1,250. Iktar. 1,300. Iktar. 1,400. Iktar. 1,450. Ah, yes! Aw, tertaqtuli qalbi qed ngħidlilkom fl-aħħar żewġ sekondi għamiltu ili din. Nisba' qed nilab kontri ma li qatataq ma tinċabx minn ħelu. Mela, proset għax f'din il-logħba tal-prezz mortu tajjeb ħafna tajjeb u aħna ħanaddu mill-ewwel għal ħames logħba tagħna qabel il-prezz. Mela, u kif qed intaraw reġgħanna l-prodotti hawn fl-istudio, jiena għandi envelope aħmar fidi imma mhux ħanajdilkom dan għalissa x'inhu u x'hemm ġo fih u x'ħanagħmlu bih. Mela, jekk jogħġbok ir-reġija fuq il-screen itellali l-envelopes tajjeb, u jiena ħanfhemkom naqra x'ħajjiġri. Wara kull envelope hemm prezz. Li ħajjiġri huwa dan, ħajkollkom turn each tajjeb u intkom ħatajt li per eżempju number 4. Hemmhekk ħajkun hemm prezz u inti ħad tipprova tqabbel dak il-prezz ma' oġġett li hawn fl-istudio. Però qabel ma nibdew il-logħba jiena ħanistieden lil Andreana tiddiskrivili naqra l-oġġetti li hawn fl-istudio ħalli intkom ikollkom iktar idea ċara ta' dawn il-prodotti x'inhuma. Andreana, fidejk. Grazzi Melanie. Mela, Magic Home Multipurpose Cleaner ta' ditta Inodorina għal kull tip ta' tindif ġewwa d-dar. Dive Regulator għal buqa d-dasa li jassigura l-passaġġ regolari tal-arja meta wieħed ikun taħt l-ilma. Set ta' prodotti tax-xar Amino Complex ta' ditta MB. Kombinazzjoni ta' sodda u scratch pad ideali għal qattus magħmula minn qasab u kompluta b'imħadda fuq ġewwa. Lasta għal purtieri estendibli minn 125 għal 215 cm. Throw over mamula minn materjal fleece dimensjonijiet 180 għal 250 cm. Oxygel contour pillow imħadda mamula minn gel infused memory foam li tieħu l-forma tal-on biex tassigura rilassazzjoni tal-muskoli u tifavorixxi ċirkolazzjoni tad-demm. Qasba tas-sajt carbon 2.1 meters kompluta bir-rukel 1000 b'10 ball bearings ditta Nomura ideali għall-spinning. Mela, suppost intkom dal-ħin qegħdin tieħdu naqra noti. Mela, ħan ispjegalkom naqra fuq dan l-envelope. Kif qegħdin taraw hawn tmien oġġetti għaw disa envelopes fuq l-screen. Wara wieħed minn dawk l-envelopes hemm dak li ngħiduru il-Joker. Dan il-Joker jista' jkollu aħbar tajjeb, jista' jkollu aħbar ħażin. Tistgħu tiddeċidu żommuh, tistgħu tiddeċidu it-tuħ, imma jien għandi funny feeling li peress li intkom aħwa, żgur minnkom x'ħadd bella u kull xulxin, għax huwa ja ħasran tal Joker, jekk ikun bad news. Imma msomma, ħa nara. Mela, importanti ħafna li ngħidilkom jew hekk għandkom iċ-ċans terbħu erba' envelopes. Tajjeb, mela, Andrana, b'min nibda? Mela, l-ewwel nett Melanie għajdilhom ukoll li għandhom iċ-ċans jitilfu erba' envelopes. Għaddilhom. Għaddilhom li jirbħu. Le, x'affarijiet daw!
Andreana, imux ekkat. Imux ekkat. Ekkat. Le, għandkom iċċaż titilfu erba envelops, mux terbħu. Xaffar jiddaw? Jissam aktar kerajek. Ux, iġifri jisma minni? ċediħ l-envelu. Le, ma nafx fieħ. Ma nafx fieħ il-produzzjoni juhdu s-sibu dak. Mela, ħanibdew? Min nibdew? Min nibdew? Jien ħanibda b'Alexja, x'Alexja titlef. Tajjeb? Mela, Alexja, għazilli envelop? Five. Envelope 5, il-reġija, il-coachbook, mela. Wara envelope 5, 184 euro. Li ma minn dawn l-oġġetti taħseb li jiswa 184 euro. Ta' diving? Ta' diving, il-regulator, Andrana, Iva jew le? Iva! Zammet l-envelope, un regal, eh? Mela, Tajrin, moħo kem, għazilli envelope? 9. Mela, f'envelope number 9 hemm 29 euro, forsi ħanirtaqmi quddiem u 9 ċentesmu. Tajrin, x'taħseb inti? Jisu qed jikkalkula u hekk qed iħaddem moħħu. L-ewwel darba li qed naraħ jipprova juża. Mela għandek 5, 4, 3, 2, so mhux qed tingerf, ċekku. Mela għandha tiċċajta. Ħajli. Għan iprova throwover. Throwover, Andrana? Jiddispjaċini Tajrin, imma 2990 kien il-prodotti ta' xar Amino Complex. Ok, mela, Tajrin. Għajdlu baj, għajdlu baj, għajdlu baj! Baj! Baj, ok, Alexja, envelope. Fofti għaj. L-oħra, taħra l-oħra, oħtog li. Oħtog, eliħor. Mela. Mela, 4. Number 4. Mela, 25 euro, 50 ċentesmu, Alexja? X'taħseb? Id-duve cover? Id-duve cover? Andreana? Alexja? Yes. Għandek zbal, għax 25 euro, 50 ċentesmu, hija il-lasta għal-portieri. Il-lasta għal-portieri. Mela, Alexja? Għajdu baj. Baj. U għajma, kem ħati tilfu envelopes? Tajrin, fidejk? 7. 7, reġija, 7. Ok, 65 euro. Tajrin, ħarsu naqra lejn il-lista, ħarsu naqra xaw. 65 euro, x'taħsbu intkom tad-dar minn daw il-prodotti? X'jiswa 65 euro? X'baqa' għandna? Tajrin, ejja. Baqa' tal-qattus. Baqa' dak li innatfu l-art bih. 65 euro. Ejja, throwover. U l-imħadda. U l-qasba tas-sajt. 5, 4, 3, 2, 1, House cleaning. Il-biserjeta. Senna, skerso l-qattus rittej, ħawatni. Andrana, skerso l-qattus rittej, veru. Kikujina. Subajja fuq, għaw Kikujina, n-nat nħalli ħjaza l-ittini wahda, kif għax biex nkunu fer, pero Tajrin, għajdlu baj l-envelop. U kol. Għax 65 euro, ija l-imħadda. Tajjeb, iġifiri. Tajri, zom. Ciao. Bye. Ok. Stami. Alexja, issa suppos din qed tiġi naqra iktar faċli, tajjeb, għax ma tantx baqa' oġġetti minn fejn tagħżel. Għażel li numru. Number one. Number one, reġija. Number one, 6 euro 10 cents, 6 euro 10 centesmi. X'taħseb? Il-house cleaner. Il-house cleaner, Andrana, x'taħseb? X'tajdinna? Najdilkom illi Alexja ħażommu l-envelope issa. Yeah! Proset! Yeah! Tajrin, jisek fatani taħseb l-arti. Inti daqat li l-ogwel. Imma bdejt fi xkill. Tiġuż biċi. Mela. Għazin l-envelope. Mela. Number 3. 3! Ejjjj! Kemmu tal-bizar, da mux jina ziltu, għadra nazletu. All right. Għet jitħaqlek, ta? X'taħseb? Ħazzommu? Jew ħattiħil oħtok l-Aziza? Dan għandu good news, jew bad news, ġifiri? Ġifiri, jew. Il-bizar tiegħi li ma rridx nitwaħħa, nixtieq ngħidha, ma rridx li mbagħad tiġi ħażina u nitwaħħa fuq. Inti tridu?
Martri. Fidejk. Martri. Fidejk. ċa tagħmel? Żommu jew tiewla? Fa' responsabbiltajin. Mela. Nżommu. Ħażommu? Ok. Erġa' ħu erbar mbredu. Aħjar tajtula ta'. Vera? Iħor, ħundu. Mela, fin ġoker kien hemm li tajrin jitlev envelope. Mela, tajrin, għajdu baj? Baj. Baj. Però jerġa' jiġi t-tern tiegħek, tajjeb, għażilli envelope. Għax dak kien il-ġoker allura għandek iċ-ċans? Tu. Tu! Mela, 118 euro, x'taħseb 118 euro? Għandek il-tal-qattus, għandek it-trover, jew għandek il-qasba tas-sajt. X'taħseb? Il-qasba tas-sajt, ħanejt. Il-qasba tas-sajt, Andrana, x'taħseb? Xi tajrinna? Tajrin. Titlef ieħor. Titlef ieħor. Ejja! 118 euro hija il-scratch pad u sodda tal-qattus. Aswaħda marba. Kod ħanajt xi ħaġa ma jarrajniex. Għax mhux għal dalħin. Insomma. Alexja, inti. 6. 6. 153 euro u 40 centesmu u kull ma jonsok hija it-throw over u l-qasba tas-sajt. L-qasba tas-sajt. Il-qasba tas-sajt, Andrejana. Kif jgħidu Taljani, risposta eżatta. Proset. L-qasba tas-sajt. Daħar waħda nafa. Peress li ġiet, kif ġiet tajrin? Number 8. Number 8. Il-prezz huwa 20 euro. Imma jien kieku jien għaddi ma ntilux ta' dan. Kieku jien ma ntilux dik. Tajjeb. Xera nġibu ħażina wkoll. Ejja, ovvjament huwa il- Trow. Imma msomma inti kellek il-ġoker, jiġifieri. Tajjeb. Mela, proset, tajjeb, kliftu naqra mhux ħażin envelopes, però issa ħanaddu għal waħda mill-iktar lop importanti qabel il-finali għax ħanaddu issa semifinali u xi ħadd minnkom ħajħallina f'din il-logħba. Tajjeb, mela ngħaddu għas-semifinali. Mela, is-semifinali, semifinali hija importanti ħafna, tajjeb, mela jien qatt not l-envelopes inti baqalek 7 u inti baqalek 9, però n-numru ta' envelopes li baqalkom, tajjeb, mhux ħajaffettwa min ħajmur għall-finali, jeffettwa biss jekk b'xi mod jew ieħor intkom taħwa li intkom jirnexxielkom tiġu dro. Tajjeb, però naqra impossibbli. Mela, din il-logħba li ħajjiġri ħanurikom erba prodotti moħkom hemm. U intkom tridu tuni prezz finali għal dawn l-erba prodotti f'daqqa. Il-persuna li jiġi l-eqreb għal prezz propju ta' dawn l-erba prodotti f'daqqa ħajmur għal finali. Fimna? Anke jekk taqbżu l-prezz ma jimpurtax mill-iktar jiġi viċin. Mela jien ħanħallik f'idejk Andrejana biex tispjegana u tagħtina naqra dettalji fuq dawn l-erba prodotti. Tlaqna. All Grill Barbecue Stainless Steel Erba Burners kif ukoll Side Burner Inkluż. Ritratt Steel Timeless imdawwar bi gwarniċ Design Brushed Silver, dimensjoni 56x71 cm. Mera Steel Modern għall-kamra tal-banju tinkludi dawl LED inkorporat ġewwa fija, dimensjoni 100 cm x 80 cm. Mixer tal-banju mamul minn ram, mixable chrome, komplut bi doxxa, pipe u ganċ. Mela, jitlaq il-ħin issa għandkom 60 sekonda kemm taħsbu jiswew daw l-erba prodotti f'daqqa u jiena lilkom tad-dar ma nsejtkomx għax wasal il-ħin għat-tieni kompetizzjoni li din id-darba hija abbinata mal-MB. Kull ma tridu tagħmlu huwa li tmorru fuq il-Facebook page tagħna u hemmhekk se titlu fiċ-ċans li terfu keratin treatment gentleman mogħtija lilna mingħand Silver Scissors. Tajjeb, għal valur ta' 100 euro dan ħanatu wieħed fix-xar. Jiġifieri morru fuq il-Facebook page tagħna ta' kemm u hemmhekk ħassibu l-istruzzjonijiet u x'għandkom tagħmlu. Ġiel moħħkom hemm. In the meantime, Tajrin u Alexja qegħdin jippruvaw jaqtaw il-prezzijiet tal-barbecue, il-mixer, il-gwarniċ u anki il-mera. Kemm taħsbu daw f'daqqa jiswew dan ir-round importanti ħafna, eh? Tajrin qisu lest, lest, tara lest.
Alexia Isa għada mhix ċerta, però jidher li tnej lesti 3, 2, 1 il-ħin skada. Però jiena l-naqra suspans minn ix ħanajdilkom issa minn għadda semifinali u lanqas lilkom tad-dar imsomma lilkom tad-dar għandkom x'tagħmlu, għandkom il-kompetizzjoni fuq il-Facebook. Ibqgħu magħna ftit riklami u narakom wara l-break ħanaraw min ħajkun il-finalist tal-ewwel program ta' kemm. Ah, ta' min? Min? Nirringrazzjaw lil MB Malta, Deco Manufacturing, Tradeways, Pirotta Fishing Center, Victor Azzopardi Jewelers, Hair Design, Germain de Cappuccini, A to Z Electronics, Go and Fun, E Weddell, Steps Ahead, Lava Stone of Sicily, KHS Megastore, Sabacqua Supplies, FexServe. Another crazy week, more crazy deals. A to Z Electronics. 40-inch full HD TV, €229. Kodak Ektra, 10-core 21-megapixel smartphone, €239. Offer valid until stock lasts. A to Z Electronics. Look no further. Electric underfloor heating AHT. Heat your house safely, evenly and efficiently with 50% less cost and 15 years warranty. Alternative Technologies. We power your future. Crystal Nails Malta. Salon, Retail, Academy. I-Weddell, iċ-ċikolata nazjonali pollakka stabilita fl-1851. Famuża l-ħafna tipi u tomijiet differenti. Provawa u għaraw l-imtoma hija l-favorita tagħkom. Issibuha fil-ħunet ewlenin f'Malta u Għawdex. Gurinje, washing machines and dryer for best washing and drying performances. Energy efficient, economical, easy to use, with super silent operations. Gurinje, life simplified, exclusively from Centro Casalinga. Centro Casalinga. Pirotta Fishing Center tal-Gżira issa anki online bi free deliveries www.pirottafishingcenter.com.mt. For that flawless look, contact Annabelle at Madame Rev 9923-6136. Piazza Medix Medical Clinic offers various services such as podiatry, dietitians, occupational therapy, blood testing, speech therapy, personal training, naturopathy, clinical hypnotherapy, and more. Piazza Medix, your health at our heart. Bikita 50 sena esperienza fil-qasam tal-Azz, anti Sabacqua Supplies issibu għażla wiesa ta' bare wet suits u dry suits. Fejn għajdu aħna tbiddil ta' dry suit seals jisir kollu lokali fil-fabrika ġewwa Bulebel. Għad is-Sabacqua Supplies isibu wkoll għażla sabiħa ta' Sunto u Mares Dive Computers, BCDs, regulators, torches u ħafna aktar. Jagħmlu testing ta' ċilindri u servicing kif ukoll installazzjoni ta' kompressuri. Fiftit kliem, għad is-Sabacqua Supplies isibu kollox li għaddas għandu bżonn għall-avventura ġdida f'iħir baħar.
Mela qabel il-break aħna konna fis-semifinali. Xaħat minnkom ħajin għala minn hawn ftit ieħor, però qabel ma ngħidilkom minnu l-finalistana, jiena għalikom nista' dar iva intkom qed tarawna għandi kompetizzjoni oħra likom. Għandi kompetizzjoni oħra abbinata ma' FexServe, kull ma tridu tagħmlu tmorru fil-Facebook page tagħna, nirrispondu d-domanda li għandha x'taqsam ma' FexServe u hemmhekk titlu biċ-ċans biex terpu 150 euro gentlement mogħtija lilna mill One for All Gift Voucher Shop. Jiġifieri morru hemmhekk u taraw il-link. U taraw xie tridu tagħmlu. Mela. Tajrin u Alexia. Aħna rinikom erba prodotti u saqsejnikom il-prezz ta' dawn l-erba' prodotti f'daqqa. Tajjeb. Nista' ngħidulhom reġija li tnejn kienu l-bot ħafna mill-prezz, il-bot ħafna mill-prezz. Mela, tajrin orini inti kemm taħseb li. Kienu, mela, Tajrin jaħseb li il-prezz tal-għaw l-erba prodotti, forsi reġija titfalli il-ritrat tal-erba prodotti f'daqqa fuq l-screens ta' warajja, huwa ta' 750 euro, tajjeb, ta' dawk il-prodotti kollha f'daqqa. Inti, Alexia, taħseb li il-prodotti kollha f'daqqa huma 850 euro, naħseb mid-dar. Qed jgħidulkom kontu naqra l-bot. Imma xi ħadd minnkom huwa l-iktar viċin. Jiġifieri. Mela, ħanibdew. Reġija jekk jogħġbok, urina naqra il-barbecue. Il-barbecue jiswa 559 euro. Ir-ritratt jiswa 180 euro 65 ċentesmu. Il-mera tiswa 294 euro 93 ċentesmu u fl-aħħar mhux inqas il-mikser jiswa 273 euro. Naħseb jiena hija ovvja ħafna min għadda għall-finali u x'vera qed nitqgħu x'tajna fil-fatt għalta kemm hu l-prezz tagħhom kollha f'daqqa u l-prezz tagħhom kollha f'daqqa huwa ta' 1244 euro ovvjament u 86 ċentesmu ovvjament. Alexia hija l-finalista. Naħseb li kif dejtu taraw kemm huma naħseb hemmhekk dejna nindunaw. Tajrin qalbi hi. Naħseb ti tiġġemma naqra iktar u xinti tiġġemma d-dar. Naħseb ti tiġġemma ħafna iktar milli taħseb li ti tiġġemma. Jiġifieri. Mela aħna Tajrin ngħidulek baj, però qabel ma ngħidlu baj jiena nixtieq nagħlaq billi ngħid ma' Tajrin. Billi ngħid li meta saqsejtu biex jgħid li naqra gossip fuqek xi ħaġa biex jikxifli fuqek taf x'qalli kemm mhu ħelu. Qalli dik oħti vera supportive, vera caring u użal il-kelma amazing. Oh, Halloween wis daw it-tnejn. Mela, grazzi Tajrin tal-li kont magħna inti ftanniha. Mela, u issa ngħaddu għall-finali ma' Alexia. Mela, wasanna l-finali, Alexia, però ħankun miegħek sekonda oħra għaliex ir-reġija ġibdit li attenzjoni li tant kemm kont eċitata fil-logħba ta' qabel di li l-gwarniċ jiena tajt il-prezz kien tajjeb, però jiena għadtu ħażin di fil-fatt il-prezz tiegħu huwa ta' 81 euro 65 ċentesmu. Skużawni, ma nipprova ma nerġax nieħu żballi, ma naqra diffiċli bin-numri. Mela, kif qegħdin naraw hawnhekk għandna dan il x'ħan sejħulu dan? Aġġeġġu. X'għan sejħulu Andrana, x'għan sejħulu da? Sejjaħlu mekkaniżmu mel. Mekkaniżmu. Imma għandux mekkaniżmu fih. Anyway. Mela li ħaj jiġri huwa da. Ħan urik l-aħħar prodott tagħna, tajjeb, moħħo kemm. Moħħo kemm. Andrana, ħan ħalli f'idejk tajjena. The Paul Mariner Watch, diżenjatur Paul Pico. Arloċ b'mekkaniżmu awtomatiku, għamla Swiss made, reżistenti sa 200 metru taħt l-ilma. Il-katina hija ta' deb 18 karat u għazzar il-faċċata tal-kristall. Mela, nispera li qatt attenta. Tajjeb, issa, li ħaj jiġri huwa dan, inti għandek disa envelopes f'idejk. Tajjeb, issa hawnhekk jiena din ħandawwara u ħandawwara għax dan l-arloġġ jiswa inqas minn 10,000. Tajjeb, jiġifieri dan l-arloġġ jiswa fuq l-eluf. Tajjeb,
Li ħajġri, inti għattini numru minn 0 sa 9, u jekk dak il-numru mhux qiegħed hemm, jien noħodlok envelop. Però jekk dak il-numru qiegħed hemm, jien ħansaqsik fejn taħseb li qiegħed fl-ewwel post, it-tieni, it-tielet, ir-raba'. Jekk tkun ħażina, tajjeb, jiena nerġa' noħodlok envelop. Il-numru jekk qiegħed hemm jista' jiġi repetut. Tajjeb, però qabel ma nibdew, Andrana għandha proposta lik. Tajjeb? Okay. Andrana, x'in il-proposta? Alexia, inti għandek 9 envelopes f'idejk. U jista' jkun ma ġibix tajba mal-ewwel, u laqas mat-tieni, u laqas mat-tielet. Jekk inti it-tieni żewġ envelopes, jien nikxiflek numru. Lim wieħed imma tikxef għan. Mbagħad ngħidlek jien għamel. Nista' nħalli għal iktar tard di? Nibda nilab? Taf tin-negozja inti jiġifieri. Jiddispjaċini jien naf lin-negozja aktar minnek u trid tirrispondini issa. Issa. Tinsiex illi trid tgħidilna n-numru, n-numru jista' jiġi rrepetut u kull darba trid tpoġġeh fil-post it-tajjeb tiegħu. Jiġifieri mhux daqshekk faċli illi taqta'. Jiena qed intik numru u t-tittini żewġ rigali u meli nitik xifomna u tajdinna x'inhuma r-rigali. U r-rigali tista' tagħżilhom inti l-envelopes li tija? Rutini li trid. X'taħseb ħatini żewġ envelopes u nikxiflek numru jew ħad tipprova taqta' xortik u tipprova tgħid leħi m'arridx proposti jiena nabda fija n-nifsi. Ħaniprova ta'. Ħatipprova. Ħaniprova. No proposta, no! Mela, ħanibdew. Mela, Tini numru. 7. Mela, numru 7, Andrejana, numru 7, qiegħed hemmhekk? Alexia. Il-numru 7 mhux hemm. Mela, Alexia ħatini envelope, tajjeb, u Alexia, inti tlift voucher ta' 100 euro ġentilment ma tijallina minn Ferdi l-Ferniċer. Tajjeb, ġifida t-lifniħ. Mela. Alex, tini numru ieħor. Nista' nażel 0, wxek? Iva. 0. Numru 0, Andreana. Mel. Iva. Taf li mhux hemm laqqas. L-imma antik, naħseb għal jarħat tal-proposta. Ta' Andreana, mela, inti għadek kif tlift mela il-ġewwa ħafna mela voucher ta' 50 euro ġentilment moti għalina minnant Deco Manufacturing flimkien ma' voucher ieħor ta' 50 euro ġentilment moti għalina minnant Magrum Magri, sorry, Bathrooms għal valur totali ta' 100 euro ġifiri għadek kif tlift 100 euro għamnek tajjeb vouchers tini numru ieħor 5 Il-numru 5, Andrejana, numru 5 hemm qiegħed? Mel. Iva? Tgħidilli x'fejn qiegħed, hemm qiegħed. Hemm qiegħed, mela, issa moħħok hemm. Fejn taħseb qiegħed in-numru 5? Aħseb, ta' kemm taħseb dan l-arloġġ jiswa? Taħseb li jiswa 5,000? Iva u li għal-fikas, mela dak il-naħuħu jibqat li toħra. U inti taħ, meta taħseb fil-, etnejna ħafna forsi, meta taħseb fil-prezzijiet, fejn ikun il-5? Aw, sorry, għani għaf, sorry. Sorry. Melanie. Aw. Tkompli xtejn. Għani għaf, promise, promise. Tini wahda minn għawek. Mela, din, korretta. Mela, Andrejana, il-numru 5, qiegħed għaw? Fit-tielet kaxxa? Mhuwiex qiegħed hemm. Mhux qiegħed. Mela, jiena hawnhekk fl-istudio qed narhom qegħdin jippuntaw. Mela, inti għadek kif tlift voucher ta' 100 euro ġentilment mod ilidna minn Victor at Soffardi Jewelers. Għadek kif tlift 300 euro. Mela, numru 5 qiegħed hemm, fejn taħseb qiegħed? L-ewwel wieħed. L-ewwel wieħed. Laqqas. Mela, u inti għadek kif tlift hamper mimri bil-prodotti alimentari ta' Iweder għal valur da' ċikolata ħi għalik. Għal valur ta' 50 euro. Melini? Ħajti. Għan saqsija ġaħġa lill-Alexia. Eh. Alexia.
tini envelope unajt lek fejqijat. Imma żom, le, le, sta wasalna viċin. Andreana, najdi la fejqijat. Mela. Missa wasalna ħanejdu. Fejn qiegħed in-number 5? Ħinat lek dak u dak, le, u xek, mela t-tieni wieħed. It-tieni wieħed, Andreana, number 5, qiegħed fit-tieni wieħed? Mistek smajt minni, le. Il. Le, jiġifieri le! Mela, u inti għadek kif tlift voucher ta' 75 euro li jista' jissarraf il-prodotti għad-dar ġentilment mod jgħallina mingħand il-Before Group. Erba biss. Ejja, issa suppost di tafa. L-aħħar waħda. L-aħħar waħda, Andreana, number 5. Yes, Melanie. Mela, il-number 5 hija temm issa ħaddem moħħok. Tieni numru ieħor. Ejja, biex taħseb jibda? 9. In-numru 9, Andreana, hija temm in-numru 9? Mel, noħdu la envelope, mux jgħatem. Moħo, kem? U number 9 fejko ħad poġi, palek. Innaf 95. Mela, għadek kif li voucher ta' 100 euro gentilment moti għallinna minant KHS Megastore. Ta' kem tlifta u regali. Numru ieħor. Mela, jinaħt. 7. Ieħor. Biex taħseb jibda? 8. Numru 8, Andreana, emmijat? Le, mux jgħatem minn numru 8. Mela, u inti għadek kif tlift magra tal-kafe ta' Urus Firenze għal-valur ta' 74 euro. Ejja, nistantijom. Ejja, ejja. 3. Il-numru 3. Qed jiddispjaċini għalik Alexja għax laqas il-numru 3 minn. Mela, u inti għadek kif tlift voucher ta' 70 euro li jissara fi prodotti għassaj ġentilment mod jgħallilek minant Pirotta Fishing Center tal-Gżira. Daqshekk. Tgħinni numru ieħor. 6. Numru 6, Andreana. Hemm qiegħed. Fejn? Musta ngħidlek. Għajdli fejn? L-ewwel wieħed. L-ewwel wieħed? Jiddispjaċini mhuwiex fl-ewwel pożizzjoni. Alexja, u inti tlift interior car care kit għad-ditta Armorol ġentilment mod jgħallina minant Auto Effects valur ta' 20 euro kif ukoll voucher ta' 50 euro li jissara fi prodotti ġentilment mod jgħallina minant Beauty Cosmos tal-Gdura għat-totali ta' 70 euro. Alexja, mela, dan l-arloġġ kien jiswa 4,000 tajjeb 600 tajjeb inti tajtuli dan number imma tajtuli f'post ħażin. 25 euro! Jiddispjaċina ħafna Alexja, però nirringrazzja ħafna, nirringrazzja weħlit li għaxan teċi tajt ruħi, nirringrazzja ħafna tal-li ġejt, minn hawn nixtieq, nirringrazzja ħafna lill-sponsors kollha tagħna, nixtieq nirringrazzja ħafna lil Studio 7, lil kru ta' Studio 7 għall-appoġġ, lil Steve Aquilina, l-Andreana li tkun magħna u lil kulħadd li qatt magħna u fl-istudio, infakkarkom li għandna repetizzjoni nhar ta' sibt fl-10 u l-ġimgħa d-dieħla kunu معنا في الخمسة ونوف طول نار تاربا ما زود كونتستانتي أخرى الليلة الطيب ميلاني تشتق ترين غراتسيا لل توني اند جاي الكورة تشارة كريستال نيلز مولتا ميديكيت الكورة تويتشا أنابيلا ثارت ات مدام ريف الميك اب بالبرودوتي ستيج لاين تالي ويل الهويج نرين غراتسيا لل تشيليز تشيلي الارمار تاسيت و بي فور جروب و لافا ستون اوف سيسلي التزين تالستوديو Dan il-programm qed jitwassal lilkom grazzi lil Fair Deal Furniture, Deco Manufacturing, KHS Megastore, Royalty Bedding, Centro Casalinga, B4 Group, Magri Bathrooms.
Deco għal kulsil ta' arti għad-dar tiegħek. Open weekend bejn is 27 ta' Aprilu l-ewwel ta' Mejju fil-fabrika f'Bonebell u gawdi minn offerti speċjali, garanzija ta' kwalità, servizz u valur għal flusek.